Il-biskuttini tal-podcast jixtiequ jirringrazzjaw lil SMS Mondial, EasyGas, MRCD, Lourdes Opticians, Farner Malta, Index, Homeplus, Rotunda Cafe, Sakla, Centro Moda, Mercanti Restaurant, Noel Auto Dealer, Varta, Royalty Bedding, Sherry's Estates, Jewel Box, Skin Deep Beauty Clinic, Silvia Bazar, Dallas Furniture, Lighting and Interiors, Aladino Carpet Center, La Molizana, Benna, Logica Office Furniture, Telbu Della Restaurant, Responsible Gaming Foundation, Beati Pauli Restaurant. Marħba l-Buskuttin, marħba lilkom il-telespettaturi ta' Smash, kif ukoll lilkom li segwuna fuq il-medja soċjali, ma' speċjali fuq YouTube, u l-paġna tagħna ta' Kalamita l-lum. Għandi żewġ mistiedna, u spawbla qasta fuqhom għaliex l-ewwel darba li tidru fuq it-televiżjoni se tkunu tafu min huma minn hawn ftit ieħor. Willun se nsiru nafuhom aktar, qed nirreferi għal Daniel u Sander, suppost bdejt bil-kontra, u. Tajjeb, dan sar. Mill-kbir għaż-żgħir. Skont, fil-fis jiena l-kbir, fid-daqs jiena l-kbir, Fl-affarijiet oħra jiena l-kbir ukoll. Għara ma nibdewx. Għalim nieħru għed jgħid. George, mux buskuttin, biskuttin. Għalix ksirtu għed. Mux veru, buskuttin. Kif biskuttin? Għana buskuttin għedu Buskuttin. Taħħa zabbar, ma nafx, forse l-ħamru naħna. Il-garbur l-istess. Buskuttin, ta' jdu. Ġiblina għal-buskuttin. Kontat nfittxwin. Kif aħna? All right. Int. All right. Li jataw nimla t-toqob, all right. Ma kella tkun li nintaqaw ħna tlieta. Kważi ma d-dejja. Nħu għos, George, jena, li meta nintaqaw mek dejjem nħu pjaċir. Anka jien. Biex vera. Ġibla ħafna memorji. Illallu. ħafna. Imma l-ħan nitkellmu fuqku. Tajja. Għarek, ma nafżuwa tijak. ħankunu nafu minnu l-aktar wieħed minnkom u antipatku, l-aktar Skont fiex. Terġa. Saret xi riċerka dejjem warajna. Kbira, kbira. Mela, bħalissa x'intom tagħmlu? Bħalissa qed. Għax jitsu dak li jkun hekk intom imdorrin fuq it-televiżjoni, ma tidherx fuq it-televiżjoni, jisom qed jiġri xejn. Għallajn in-nies. Għallajn in-nies. Fil-kastana differenti. Fil-verità għadna kemm noħorġu minn naħseb wieħed mill-ikbar shows li qatta minna bħal maħna bħala dan usan. U għalla jbirek ma li tispiċċaqat. Ija, minna. id-dati. Aħna l-istrateġija teknika u l-ħsib tagħna dejjem ikun illi ma nifħux ħafna dati f'daqqa għax inti tibda tinduna, tibda tħossu li ħajjispiċċa meta lajta tibda tinżel u ma tajt ma daħ ikollha aħħar show. Imma sakemm in-nies għadhom iridu nibqgħu nagħmlu show, so tipo għamilna 15-il wieħed kien vera show sabiħ ħadna piċċir nagħmluh naħseb. Mbagħad ikonna ftit żmien ta' recovery. Ta' recovery mix-show. Diġà nafu x'ħanamlu x-show ta' Ottubru u x-show ta' Marzu. Ta' ġifieri għax inkunu. U bħalissa naħdmu fuq proġett fidejk. Fidejk. Bħalissa aħna isu s-sena l-oħra ħabta ta' wissu akkwistajna stradarjali.com illi għall-ewwel jedna x'għamilna bidejna wkoll. Imma dejjem xtaqna isu post għax inti television isek tagħmel dejjem l-istess tipi ta' programmi. U dejjem bil-permess isek. Bil-permess tal-istazzjon u daw l-affarijiet. Allura xi ħaġa bħal di tista' tesperjenza affarijiet differenti, tesperimenta affarijiet differenti u rnexxina nakkwistaw id-dritt biex isna nitmejlu bit-tim ta' Love Island. Semmejnieh Love Island, laf titħaq,
U se nkunu qegħdin nagħmlu dal-50 ġurnata li ġejjin insomma naqbdu magħhom. U jina dal-għodu ħad pjaċir xirrajt. Xintala fuq Facebook għattara, dan jibdew il-laqqawna mal-parteċipanti. Eka, bat xinġajna unek, għat li mux ek. Ma naħseb dak l-iskop. Naħseb bħal kull ħaġa li titħaq bil-ħaġa per se tuħu pjaċir, u jgħan taħna kemm jista' jkun. Mhux kemm jista' jkun, aħna l-istil tagħna ma jkunx li twaqqa l-persuna ċejt imma li nidħu flimkien fl-affarijiet. Tantu hekk li eżempju fejn bdejna u kont skantat bil-feedback. Mela l-den jgħatlu issa nikreaw dar aħna wkoll u nitfgħu fiha nies li mhumiex daqshekk sbieħ. Mhumiex sbieħ, mhumiex l-istedju. Mhumiex alla violent. Mhumiex tala violent. Ma jgħaddux alla violent. Six pack ikun family pack. Bħalna nis normali taf kif ammur. U aħna għandna grupp ta' animators nużaw mal attivitajiet differenti. Santa tiġenna kullhom giembi. U battilhom u għat forsi ħaj rispondini wieħed jew tnejn ma kellna invażjoni, ġbida kulħadd irid jiġi. Allura għandna minnu sufi ħafna. Minnu boċċu, minnu taf kif. Ma fih xej. Fimt, hekk. Naħseb inti tkun ħelu, Kapaċi indaħlu bombshell. Taħseb kbir, jira l-fleta kbir. Le, ma tana. Le, tana kollox jgħaddi. Anka ġiex karattri, imma mux ħanajdu xej. Għada b'don zvelaw. Ismara, u għed mill-karattri li joġobni ta'kom u għavvini. Ma nistawx najdu kux ħajkun hemm jew le. Ħajkun hemm. Le ħajkun. Sanajdlek. Bizball ma jgħajkun. Nħobbu. Anka per eżempju, nkun qed inqalleb u nintaqa' miegħu, per eżempju anka dawk ir-reklami. Helwin. Ma nafx kemm il-darba rajthom, u probabbli naf rajthom bl-amment. Isma' kif toħolqu karattru? Kif toħolqu? Bħalissa qegħdin fil-proċess propju. Xaħġa oħra, qed nagħmlu fuq żewġ proġetti oħra, mhux ħansemmuhom għalissa x'għadhom daqsxejn misturin, proġetti li ħajibdew jitilqu f'Oktober. U bħalissa qegħdin fil-punt li nħoqqu żewġ karattri ġodda wieħed għal wieħed għal Sander. Sander jikteb. Mbagħad ovvjament nibdew nisirqu l-karatteristiċi ħafna. Eżempju dan nagħmlu jitkellem bħal George, tifhem? Eżempju tiegħi li nagħmlu iffissat qed jaqalu xaru u iffissati li rid jagħti il-qara, taf kif hawn ħafna nies taf kif u jagħmel minn kollox. U mbagħad kif ħajitkellem, u mbagħad nibdew ngħidu ma' orajt, imma jekk tiegħi ħajtkellem hekk u ta' Sandra ħajtkellem hekk, mhux ħajkunu wisq. U nibdew isna jiena. Nġibu f'postu. Nkunu jiena Ma proċess twil. Tiftakar il-Willy. Mela l-Willy jiena kelli problema kbira, ma stajtx insib kif ħanamel il-Willy, tiftakar san. U ma stajtx ġifieri nipprova nagħmel l-ħna u nagħmel wiċċi ta' u mbagħad mela ħanibda mill-patata. Battat kif jista' jidher. U għat mela ħanħallih bil-qara kif jien. Ħanagħmlu żewġ chokers biex tidher nuċċali, skur, u għat ħanagħmlu di. Kif rajtni fil-mera mbagħad. Għat mela naħseb jien hekk nagħmlu li għandu hekk jiġi tajjeb dan. U daqshekk, tifhem? Mhux ħaġa faċli, għax intom anka f'show wara kemm il-karattru tbidlu. Għalhekk, imma veru kif qed jgħidilni ġifieri sakemm imbagħad naslu għall-rejdu kif naslu għall-rejdu mbagħad jibqax. Mbagħad jiġi second nature. Jiġi ħajja li ġifieri jiena naf kif jirraġuna il-Willy li hu differenti minn kif jirraġuna naf. Il-Warden u kif jirraġuna Daniel u kif ċertu affarijiet qed tibli ma qed tifhem li qed ngħid ġifieri ikun vera ħajja li. Isma' li mhu l-aktar karattru li tagħmlu li huwa l-qalbkom. Issa di diffiċli ħafna. Għax kieku mhux għal-qalbi l ħaġa ma nagħmlux naħseb. Iwa u le ta' sa nistrina. Għedilek moti, kun hemm minnhom li dejqu li għajni. Anka jena minnhom li nixtieq ma nibqax nagħmilhom. Imma jekk in-nies ikun iridhom ħatibqa' tagħmilhom. Ejja u le. Ħanfehmek. Il-karattri li eżempju jiena da show kien show li jiena bħala dinja żewġ karattri ġodda. U ntoġbu ħafna. Imma xorta kien hemm għal-ewwel fażi ma ġiex. Ma tistax tikkuntenta l-kulħadd. Il-fażi bazza mat-teenagers dak. Insomma, il-fażi jħobb, il-fażi sabiħ għax joħroġ jagħmel dik il-5 minuti ta' jifqa' kull mem u jidħol. Imma mbagħad isek ifhem li hemm karattri li nagħmluhom 20 sena. Il-verità inti iktar tieħu gost tagħmel xi ħaġa ġdida. Tifhem? Imma mbagħad tibbilanċja sfortunatament, xi ma nistax tagħmel kollox ġdid. Allura titissib it-triq tan-nofs.
Ma dejjem nipprovaw noħorġu b'xi ħaġa ġdida, jew Li almenu setting almenu- ġdid, qed tifhem? Li għalmenu tik il-gost li taħdem, għax inti mbagħad tidra, fimt? Once tidra, mhux qed ngħidlek ma tħux pjaċir, ma jkunx l-istess ammont ta' pjaċir bħal ma jkollokx dak ir-riskju. Taf għax ixdieħel, taf l-nisejjetkom. Da show kellna- Safe bet, fimt? Kena għana tu Jeff għamiltu jiena. Għalija tant kont insecure fuq li kieku waqqas kelli dubju għandi x'namlu għax mhux tad-daħk. Menti mbagħad kif għamiltu faqa kull mem, letteralment. Isma, meta tippreparaw show, minn minnkom isib ix-xara kif ngħidu fl-aġina? Tnejn, ta' Sa fit-tnej, ta' tnejn. Iktar mill xara fl-ġejna, naħseb hemm ċertu struttura li mbniet tul iż-żmien. Illi isna rridu nsegwuha, fimt? Ġifieri aħna min jaħdem magħna nġennu eżempju. Għax aħna m'għandekx ċajta, jekk għandek ċajta li mhix taħdem ħattir. Sewwa. Ġifieri qasek ħriġna show. Għas jekk għamilna ġiri l-iktar affarijiet li ġrawna, ġifieri nibdew nirrehersjaw, naħsbu li għandna l-aqwa sketch fid-dinja, u nkunu x'aktarx kull iktar sketch tinvolvi props, l-iktar waħda komplikata. Nżarmawha. Namlu għal ġurnata, ma toġobniex, u nżarmaw kollu bil-lant, ġifieri m'hemmx ħniena, u li issa dan tuha ċans jew hekk. Pero mbagħad nemmen li matul is-snin aħna jiena u Zander fuq il-palk flimkien dis-sena propju da show semmejnija, inna naħdmu 20 sena bejn id-żu. U affarijiet oħra li għamilna u saddan u san. Bħar sa tiftehmu. Imma mhux hekk biss ġifieri rabbejna ċertu standards għalina, jenna f'eżempju meta naħdu ma' nies oħra, ma tantx qed naħdmu ma' nies oħra għax indunajna li m'għadniex kapaċi naħdmu ma' nies oħra għaliex aħna Batu ħafna. għax aħna jenna f'eżempju jiena mhux aċċettabbli li nagħmel rehearsal ndum sa tlieta ta' filgħodu. Taf kif? Tagħna full time fuq allura Ġifieri għandna jiena- lussu nistgħu nirħersew Tufu fil-ħodu jiena- bit-tim tagħna fil-ħodu. Ma l-istess, jek namela fil-axija, jek jaqbet il-11, dak li kun għan, konna n-notaw l-għanna nfusna. Għan niġu taċċi ħafna t-nej li aħna. Nibdaw nġildu fuq kull ħagġa ta' xej, għaliex. Nibdaw taf kif, nibdaw jkollok il-battibekki ma' l-kru. L-kru jkun għajjen, un bat la tibra specialment u għanna full time. Aħseb wara meta konna naħdmu mani soħra, il-inti isek mur tagħmel il-part time tiegħek u dim ta' tleta ta' filgħodu. Allora dawk l-affarijiet nemmen li ġelu kif tgħix ix-show b'mod ħafna iktar pjaċevoli. Serjen. Tipo ħana nafu, jekk inti tiflaħ tagħmel nofsat, rehearsal għalfejn tipprova daħħal show Mhux hekk, sħiħ. mhux hekk. Tagħmel nofsat illum, nofsat tada, u mbagħad taqdu l-erba' tkun qiegħed. Targumentaw ħafna. Inkollu isna maraw raġel miż-żewġin. Kelpa għattus. Mhux kelpa għattus. Le, laqas. U laqas naħseb maraw raġel miż-żewġin, għax maraw raġel jagħtu fuq ix-xej, aħna ma nagħtux fuq ix-xej. Ġieli wkoll, ma mhux. Iktar Iktar. dak li għattu l-għandkom Ara, tajdu. aħna naqblu. U inta sew li jinnaf tamlu xi ġurnata. La, kieku ma naqblux fimkien. Ara aħna naqblu fuq kollox u ma naqblu fuq xejn biex Per infemmi. eżempju. Jien naf, anka sempliċement kif imbijaw, jekk ħammorru mbijaw sejl, Sander jemu għandu strateġija. U jien għandi strateġija kważi totalment opposta minn xulxin. Ma tnejn jaħdmu, imma ħafna drabi l-aħjar ħaġa li ma morrux fl-imkien. U maġġel immorru fl-imkien ukoll. Ġifieri għalhekk qed ngħidlek. U ma jridx ikollok xaqsam magħna eżempju jekk kollok xi tajt ma wieħed tagħti. Jekk inkunu tnej, aħjar ma jkollok xi tajt taħrab. Għax b'xi mod. Ma l-iktar, aħseb, ma mhux nagħtu ta' fil-verità. Ikon eżempju sakemm speċjalment dal-perjodu nkun qed noħolqu affarijiet ġodda. Jien nibda nara motu, jibda jara moti. Però fil-verità. Dak huwa healthy kważi. Kunu onesti ma' xulxin. Għasadna nġildu daqseg dal-ħar, vera ma taġ. Ma fuq punti ta' ġifieri eżempju jena ta' show naħseb li għandu jisir hekk. U Sander jgħid li da' show għandu jisir. U mbagħad noqogħdu niġġieldu. Nsew tisibu triq tan-nofs jew taddita wieħed. Issa, mbagħad jekk taddita wieħed di dejjem ngħidha f'kull fejn l-intervista. Jekk taddita wieħed, imma taħdem biex tagħmilha tajjeb, mhux ħadd toqgħod tiddaħħal libsatem fir-rodi biex tajjeb. Min jieħu d-deċiżjoni? Mhux dejjem l-istess. Għal-ħares dejjem l-istess. Ovvjament tal-lum il-ġurnata għandna tim u tim kbir, taf kif. Għalhekk għax għandkom tim kbir, xaħat irid Le, imma mbagħad ċili appoġġi billi ngħidu isma' mela jien qed ngħidlek Sander jgħidek x'taħsbu dwar. U nibdew ngħidu mela, isma' kien għamlu hekk jiġri hekk, kien għamlu hekk jiġri hekk, kien jien naf eżempju. U hemm affarijiet li isna naċċettaw li xatt. Ftit ilu eżempju Sander qal li kien għalija ma nagħmluhx ix-show ta' Ottubru. Jena, mbagħad jena l-ewwel għatlu Ottubru. Bad għatlu ħanajdek għalfejn għandna nagħmlu show ta' Ottubru. U tajtu raġunijiet kollha għalfejn għandna nagħmlu show ta' Ottubru. Bad għalli għandek raġun. Eżempju qed ngħidlek waħda li qed niftakar.
Issa ma jistgħux taqtawhom da shows. Le, aħna mhux qed Għaxin naqtaw nis. shows da biex niftew. Mux għettifem, maħna ottubru. Le, naqtaw ħafna affarijiet oħra mhux ix-shows. Dik kienet l-ewwel sena li daħħalna show f'Oktober, qatt ma minnija, u aħna għandna żmien tagħna bħal meta intkom għandkom il-pento u dak huwa żmien tagħkom, u għalhekk jiena ma tantx inħobb nidħol kemm jista' jkun b'show tad-Danosan fi żmien il-miliet. Ġieli għamilna ta' ma nkunu għamilna xi ħaġa żgħira ta' 2 days. Iktar għan-nies kważi. Għax nemmen li dak huwa żmien tagħkom fejn taqlaw li jirintkom fejn għandkom tagħmlu qed tifhmu ġed ngħidlek ġifieri li tħollok jiena hemm nara taċċajt. Aħna għandna żmien tagħna li huwa iż-żmien ta' Marzu li ħafna drabi kważi ma jmissunna qisu ħadd. Ekku. Qed tifhmu nemmen li Le, ifhem li tkun iblaħ. Lek taf li f'Ottubru għam id-Danosan u tivvinta xi ħaġa tkun iblaħ. Le, verità, Ottubru qas huwa żmien tagħna Imma tagħna, ma rajna sa li allora hemm- għamilna imma rajna li esperiment u ħadem. kien hemm gap fil-verità sanni su f'Ottubru Ma jiġri xejn. ikun hemm żmien illi sal-Halloween Ma jkun qed jiġri xejn. Bħala komedi wkoll għax imbagħad teatru hija storja. għax ma oħra. nippruvawx nagħmlu xi ħaġa u aħna ma narawx kbira, dejjem nibdew bit-tlieta. Dejjem hekk nibdew. U mbagħad hekk tara li qed itik. Isma' minna ta' direzzjoni qed jaqbdu miegħek għax qed tiżżarżaq taħt is-siġġu u daw waqt tiġbruk minn taħt il-mejda. Propjament is-siġġu, nara. Id-drizza ħajdru Oh, ma billi nafx, saħibda la jew ma fajlet. nafx, ma nafx. Id-drizza ħajdru is-six-pack. Sander, x'idejqek f'Daniel? Xi dejjaqni f'Daniel. Kemm huwa antipatiku dan mistoqsin. Ma Iżda l-kors ta' kana. Ek. Ma ħansemmilek, naħseb s-soltu għavi kiku jdejjaqni, kiku ġifiri minn U jaf, hija li minn hemm xi ħaġa jdejjaqni, li sa- ma nanċib għafħajti. Li jissa drajta, u. Eh? Ifimni, ta' snin kollha fl-imkien. Naħseb forsi ġiri il-mok kif taqbizlu, fimt? Ġifiri taqbizlu. Anka li l-idea. Unbat jekkalma, Ta' bizru bl-ikra. Pero Ej, l-istess naqqast ħafna da. mansa ħafna, mansa. Biċċajt, sewax. Le, ma Le, kellek l-40 vera mansa. Vera, ta' Vera Talaq mansa. l-40. Bis-serjetà, ta' jisek. ħafna drabi għas ikun għati ġileb miegħi, ta' għati ġileb maġrat tiegħu, ġifieri Le, ma naħseb anka, ifimni, meta taqbizlek u ġiliet biex ittejjeb il-prodott tiegħek Le, mhux stess. hekk. Le, tnajda għas ikun law xaqsmu jkun qabżit Le. fuq xaġa oħra. All right. Issa, ħajkun hemm nies jgħidu mella. Aħna nippravaw nimxu. Ma min jaħdem, ma min naħdmu bis-sewwa. Tajjeb, li ma nixtieqx li jagħmlu li ma nagħmilx il-ħadd ieħor. Mhux hekk. Allora meta xi ħadd jagħmlilna azzjoni ħażina u taf illum il-ġurnata, jien naf tmur għand klient u ma jħallsekx. Jew ma jibqax jirrispondek. Jiena mbagħad hemmhekk. Hemmhekk qed titmejjel bija. Jiena ħjar iċċempi li tgħid li isma' M'għandix. Fallejt, jew Mhux hekk. isma'. U nsibu arranġament jew għal bżonn taf kif. Tajt frakit kif jgħidu. Imma mhux li eżempju ma tirrispondinix u titħaqbi jew hekk daw. U speċjalment ħafna darba dawn nies ikunu iktar nies li jkunu antipatki u li fiċċew miegħek u għadu jaraw u allura nirrabja ħafna. Qed tifhem fuq dak l-affarijiet. Hemmhekk taqbizlek. Ija ħafna, ġifier ħafna u nibqa' sakemm insib id-dritt tiegħi 100%. Isma, qed jgħidu li kalamita kuljum jgħaddu minna minna ħadda l-uffiċċju. Ġifieri jafu xi ġifieri. Ja. qed jifmuk. Ija nfer ħafna xaħna nbijaw it-tajjar ngħidlu jiena reklamwa xi ħaġa fl-arja, Mhux hekk. mhux qed tagħti di. Qed tifhem u ħadha fidu allura isma' reklam, jew kellha jiġrilkom. Ġiet tagħmel reklam jiġi klient jgħidlek isma' ma ħaddimniex ta'. Tajb, ngħidlu inti tmur ġo restorant, tikol kollox u mbagħad tgħidlu ma ġobniex ta'. Mhux hekk. Tifti- Le, u anka Mhux wisbaw bil-fosfor jkunu tagħna. nies li ma jifmux xi kultant kif isir reklam. li- Issa jena fil-mija, nara mhux reklami minn ta'kum, jien naf semmejna l-vini. Li jagħmel ħafna reklami, ma naħsibx li tmur u tagħmlu f'5 minuti. Mhux hekk biss, imma Le. Ġifieri hemm le. il-ħin. Le, u tipo għaw il-sikultant min jirreklam għandu il-ħsib ħażin, li jaħseb li kif joħroġ il-reklam ta' vini, in-nies ħebdew ċemplu, isma' ħaniġu nixxu, reklam huwa jgħidhom bookmark. Mela inti għandek bżonn tixtri dar, u meta tiġi biex tixtri dar, ħadd iftakar fil-kumpanija li forsi kien hemm vini fija. hekk. Ma mhux ħajġelek tixtri dak il-ħin qed Mhux ovvja. isma' ma ċempel ħadd. U li tieħu żmien U għanna ukoll. nipruvaw nġelhom, jiġifieri, u għanna l-esperjenza, tu għanna team marketing base tajba ħafna, u għanna nipruvaw il-klient inġeluh. L-għanet nipruvaw nifmu għax xieċet jgħamlu reklama, xie kint għed provat biħ oġġeb partikolari mod, jek tixtiqlu kullħat tisir jaf bik mod ieħor. Ġifiri, huma strateġiji kompletament differenti, pero ġiri ma jisimawx minnek kif għed Mela. Ġifiri, jena rritek u hekk. Jgħamlu,
Mbagħad wara jiġi jgħidlek ma waħdem lejx, ngħidlu ma emti, ma smajtx trid minni. tuwek. Jo ġieli wkoll nitħassruh kemm il-darba. U nerġgħu nagħmlu xi ħaġa oħra. Jew toħroġlu ekstra. Jew toħroġlu ekstra, eżatt, ma tantx nagħmlu, ma insomma, għax mbagħad ras nibsa f'dawn l-affarijiet, speċjalment jekk ma jkunx semgħu. Aħna ġusti diki. Nipprova, Ġifieri hekk għadnilek minn qabel għadnilek, ġifieri. Daniel, musa taħrab minna, xidejqek. Jiena ngħidlek dirett, Sander dejjem jgħidlek meta jkollu x'jagħmellek xi ħaġa jgħidlek qiegħda fil-lista. U din lista ma tispiċċaqx, ġifieri jista' jkun ma jmissek. dal-lista, Jerġa'. Tistiet. Qed tifhimniex ngħid. Allura jiena Mbagħad infottu naqa. Kollu bżonn xi ħaġa nfaqbdu. qed tifhem allura dik. Issa bil-kontra, x'joġbok li tixtieq li għad fil-karattru tiegħek? Naħseb Sander li għandu Kalm naħseb. għandu xi ħaġa li ma nħoss li għandi jiena jien kreattiv. U naħseb ma żmien sirt kreattiv. Imma Sander minn xi ħaġa joħroġ xi ħaġa kbira, taf kif? Ġifieri xi kultant minn fejn ġiddi l-isketch. Imma naħseb għax iffukat ħafna. Le, imma ħalli. Għax mifquħ naqa. Tipo jiena biex ngħidlek. Mifquħ dik il-kelma. Sander jekk jikteb sketch jiena naf nirranġa ħielu fuq kull ma tkunx taħdem u nagħmilha taħdem. Imma biex tkun ħrix li biha, xi kultant tkun faqqatura tal-moħħ ta' fil-verità. Imma tant tkun tajba. U jiena llum il-ġurnata naħseb għalhekk nikkumplementa bil ġurċin għax jiena naf x'ikun jonqosha biex tiġi eżatt. Eżatt. Imma hu jkun ħareġ biha, ġifieri biex toħroġ biha mhux ċajta naf kif. Isma' Sander, xi ħaġa l-għamel Daniel li ġalek tistħu dak il-ħir tlar tinfetaħ u tibilak. Waħda kbira, naħseb insemmi, naħseb l-ar waħda, naħseb li għad tagħmel f'ħajtu. Bat email, mela dak konna għadna kif nagħlqu reklam. Tajjeb, mhux se nsemmi għax taf minnhom bat ngħidlek wara minnhom. Illum niskantaw għax ma xi reklama magħna. Imma insomma da għala reklam u ġi ferħan. Reklam sostanzjali. Tajjeb. U ġi ferħan kważi ħriġna fil-għaxija. Kien hemm David Guetta ħriġna fil-għaxija. Ħriġna, ġifieri qed niċċelebraw u f'nofs il-messaġġ, f'nofs dal-parti jirċievi messaġġ da illi r-reklam mhux se jagħmlu. Le għal-isma qatt naħseb naqra u ma naħsibx il-ħammur għalih. U x'taħseb l-għamel? Kiteb, u minn għalih Fordi aħlienna. Ara x'kitib li dal. Ma. Importanti li l, tajjeb, għalli, ma disgarrawx fuq xaġa għara. Litra l. U batu li l-sħabna dak iż-żmien tajjeb. U qed nara l-klient qiegħed eżatt fl-email. Li jien dak li jibda jtse, Marelli, x'għamilt. Konna nagħmlu programm VIP show. Naf il-post fej kont meta ċempilli biex jgħid li x'għamilt. Konna qegħdin ant met jagħmlilna set ant Lori Colero dak iż-żmien kien jagħmilna settije u qed nagħmlu litri tal-VIP show. Għalli ma ċempilli b'għamil. X'għamilt? Jimbatatlu, xbatlu lil. U kif irranġajta? Batlu. Le, għadu il-klient l-lum jitmejjel bija, ma naħseb għaffet għad ftit. Mesma, kellek raġun. Le, kellek raġun li mux li tibatlu għek bis. U inti, den. Għaxi kull għamenu għassi s-sadra. Sander, tifda għan konna għamlu l-bonġu bass. Semmini għadi. Bonġu bass, niftakru. Darba għamilna tombla. Għamilna l-coffee morning. Mela da kienem zinnu illi kien jisuqenna it-trak. Ovvjament ta' driver tal-esperienza. Da enti kien ikollok ġranet sħaħ. Mela suq u tmur fil-vend daf kif. U għallu kellhom it-teknika illi inti kif tagħmel biex tagħmel pipi tal-ġenna. Allura li tagħmel inti tinżel fej hemm it-taraġġ tal-bass biex toħroġ. Tagħti darek lej barra, ovvjament ikun hemm il-bass vojta, tajjeb, u inti tagħmel pipi ġo tazza biex joġu frixku. U da xuf, tħajjar. U aħna kien ikonna żewġ transmissions, waħda mill-ewwel naħseb uħut mill-ewwel niżel li actually għamminni dejna x'għandhom mill-post.
Allora, ġili, jekk kont tixel is-sistema, Kienu jxelu l-kameras, minn l-ewwel kemm kont nitla itqabbad. on air. Qabel ma l-programm ikun tala on air bil-radio. Kont kun visually on air. Ġifieri jekk tidħol bil-kamera tista' tara, m'intix tisma' għadek imma tista' tara. Konna nitfgħu mużika anzi għaddej. Waħda, waħda nibdew neċivu messaġġi. Dak xiz qed jagħmel Sander, qed jagħmel pipi. Sander qed jagħmel pipi bit-tazza fejdu għaxu vera kien daru lej in-nies, imma l-qudiem kun lej il-kameras. Għaddiet. Li għaddiet. Stħajt, mbagħad. U tkoll stħajt. Stħajt. U Lara ġejbija t-tazza fejdis. U jieħu pjaċir xamilt biex norijielu, dak kif niżel jagħmel xi ħaġa oħra. U ġej biex norijielu. Ma insomma. Meta tkunu d-dar, diskutejtu xi ħaġa, l-uffiċċju, teħduha magħkom id-dar, jew ix-xogħol id-dar. Skont, jekk kun xaġa sabiħa normalment nibqgħu għaddejjin biha. Huwa vantaġġ jew żvantaġġ li pereżempju barra li intom partners Ma tantx fil-xogħol. affettwani fil-verità. Li tibqgħu għaddejjin anke x'in tkunu d-dar, tibqgħu Ġifieri ma rridix fuq l-impjegati tiegħi kemm jista' jkun. Imma ġieli, Imma aħna nibqgħu għaddejjin. ġieli, tant tkun entużjast, eżempju ġieli, eżempju l-ħar darba. F'sekonda hekk ġitni idea għatlu diġà naf kif ħatkun il-kampanja ta' show ta' Marzu ta' sena d-dieħla. Bom. Tifhem? U nibda niddeskrivi jielu kif ħanamlu l-min x'ħan Waqt li għat id-dar. Għax tiġik dak il-ħin, Tiġik dak il-ħin. U ġini ngħidlu sma' un mbagħad ġini xampel l-impjegat tagħna ngħidlu sma' niżżilha di għax ninsuwa sa sena oħra. Inti fhem? Ma tipoġi u ġili bil-ħaffarijiet il Imma l-nisa tagħkom ma jiddejqux. Fimni, jiddependi xi tkun is-sitwazzjoni wkoll, fimt? Nisa tagħna 24 hours għaddejjin. Ma mhux daqshekk Neżaġġera ġifieri mbagħad jekk noħorġu ħriġ neżamm. Le ma nirrid ngħidlek sanni ma rari ġifieri ġieli jien naf jien għala xi sitwazzjoni straordinarji li naf tkun qed tinkwetana u nibqgħu għaddejjin biha. Ġieli kun hemm xi idea imma mhux li kuljum wara ħin tax-xogħol immorru nibqgħu għaddejjin. Jiena kemm jista' jkun illum il-ġurnata laqas nieħu l-laptop id-dar m'għadni. Jiena miktar mill-laptop il-mobile, ġifieri once li għaddi ċertu ħin nitilqu l-mobile ġifieri l-unika nkwit li jkolli f'moħħi għala xi ħaġa xi ħadd jew l-missieri jew hekk ma dejjem nirraġuna hemm tal-mara kieku jċemplaw f'għadden jiġri biex jaqbad inċempel fuq tal-mara. Jiġifieri hemmhekk kum. Issa tinċempel ta' taħtu wkoll. Biex taqbad. Għax dak ifottini, fimt ninża dan, ninża għax jekk jidħol il-messaġġ inkun qed narahom mbagħad. Allura nippreferi ma narax ġieli nara fid-disa. Għax titħalli naqra ħin għalikom. U mhux hekk biss jiena ġieli li ngħid il-messaġġ jaf ifottilek weekend. Taf kif? Ġifieri li batlek messaġġ klient tkun happy u jirvena lek weekend, ġifiri, jena. Jena iktar mill-li għalija u kol b'rispett għal-Elisa, għal-mara, femtu kol, ġifiri. U fiex nibatu, għaxħana, per eżempju, il-Bostana jibatinna fil-weekend, imma jkunu, per eżempju, xinof sil-lejn. Għax tiġi ħedeja. U tiftaħ parajn, tkun ħator, u tiftaħ parajnej. Jena mbati bija, ma issa għandi l-impiegati għafżajton kolla, biex ma jagħtux kasi, laqqa, so ġifieri ma da ħafna drabi kif qed jgħidilni tibbata biex tiftakar. Isma' dik hija diskussjoni fil-Parlament Ewropew ġifieri. Li jekk ħatibgħat messaġġ. Il-problema jekk l-impjegat jibgħatlek u dik tot ukoll għax jiena bil-kontra ħafna drabi, ġifieri jibqgħu jibgħatu li għandi impjegat jidħol fl-10 u joħroġ mix-xogħol fit-8. Allura jibda jibgħat li l-affarijiet li jkun kiteb u affarijiet hekk f'xi bil-lejl. Realistikament nemmen kif jenutti, maħna. Relazzjoni. Aħna maħniex stretti fuq fiex tidħol fiex toħroġ taf kif. Imma minuta naqra, per eżempju ħaniħu aħna minna ħatana ta' Kalamita. Hemm 5 ħaddiema li huma full time, u mbagħad hemm jien part time, preżentaturi, u għandek il-Alfred li huwa il-boss. Il-bot. Il-bot, u veru l-bot. Imma il-bond ta' bejnietna jisnaħwa. Ġifieri jekk jinnaf soħat mill-ħaddiema bat soħħaġa fil-weekend. Musajt. Sinjali bżonn. Isma' jiena dik li ngħid, jiena. U nimmaġina ħaddiema tagħkom huma hekk. Jiena kieku jibgħat li ħaddiem u jgħid l-isma' qed li bdarejjejn naqbdu nitilqu kollox. Ġifieri jiena u nemmen li ġieli jkun hemm emerġenzi tax-xogħol li jkunu ġieli tiegħi u ġieli ta' ħaddiem partikolari. U ġieli bdew jitmejlu wkoll, ġieli għamlu sa xi 3-4 fil-ġurnata, ġieli nkun jien nitmejja. Imma ħafna drabi iċċetta bejnietna ġieli hemm ċess li jkunu għax-xogħol. Imma ċċetta bejnietna l-grupp kollu ħafna drabi iktar ikun hemm nejk ħamel li. Saxi l-4 ta' filgħodu jibgħat il-ġifs. Ekk it-terissija.
Le, ma jena li nirraġuna illi jekk tirrispett, naħseb ir-rispett da jekk il-ħen kollu ħatuqgħod isma' bat il-klima, bat hemm mod u nifhemha dak il-liġi jena għax hawn bosses illi ma jifqux. U jippretendu li l-ħaddiema jibqgħu għaddejjin anke qegħdin id-dar. Aħna maħniex hekk għandna tipo imma jekk ġara xi ħaġa jew. Mhux hekk u mbagħad nippretendu li. Isma' Sander biex ittella show biex tikteb l-iskript. Innafem momenti fil-ħin tal-ġurnata ħafna nis jistaqsu għeli. Naħseb titrenja ruħek u kelli training aħdar f'ħajti, tipo t-tlessi 96 episodju sa dakinhar. Eżempju, jena mbagħad, eżempju, jena aktar jisni l-producer f'ċertu affarijiet. U allura nissettja ċertu targets. Eżempju, sanna ngħidlu l-ġemma t-lesti 6 episodji bil-fors. Allora insus fuq biex il-esti 6 episodji. Allora mbagħad kapaċi, jina ma nafx kif jikteb xi kultant. Le, naħseb training u ġibu bisnin, ma ġibux mill-lum għallada. Miftakar manka fi żmien iż-żub di il-biċċa xogħlu. Kien ikonna show 3 ġimgħat ġej u għadna qasem xejn miktub. U dit lessi kollu fi 3 ġimgħat. Konna nagħmlu 5 shows. Fi żmien iż-żub daqs kien hemm xogħol konna nagħmlu 5 shows differenti fis-sena. Wieħed on every. Plus television. Plus television. Plus television. Ġifri show kważi kull xarejn u nofs konna nagħmlu ta'. Għaxena niftakar. Mhux qed ngħid li għal isbaħ ħaġa fid-dinja, sewwax mhijiex, imma ġifieri l-ideali jkollok iċ-ċans u tikteb bil-mod ħalli tkun taf x'inti tagħmel. Però ġieri naħseb da show ma nkitibx b'xi lossu kbir. Però fl-istess ħin ma tistax jiena naħseb fix-show tal-kwalità tagħna, ma tistax rajt nikteb ix-show tas-sena d-dieħla. Ma jibqiex tajjeb. Għaxċa ta' il-ħin. Daqs kemm ma nemminx li titreħersi ħiżejjed. Naqbel ukoll. Meta jiena nieħu minn plays oħra wkoll, ġvien plays sa' perfezzjoni, naf hekk qed tagħmel Shakespeare, qed tagħmel xi ħaġa li hija fiżika, għandek bżonn il-perfezzjoni. Però naħseb show bħal ma nagħmlu aħna mhux qed ngħid inqas ma tkun rehearsjat għax tkun rehearsjat, imma inqas ma jkollok dak id-dwejjaq li jiġi fuqek waqt żmien ta' produzzjoni għax issa d-dejjaq tagħmilha u mejja biex tipperformi naħseb inqas. Iktar tiklab titli taħdem. Isma' naħseb anke l-udjenza li jkollkom quddiem. Mhux hekk jinbidel, kull lejl huwa differenti. Ma vera sewa tiegħed santeġi li konna nieħdu kemm fi plays oħra li tiddejjaq. Tiddejjaq. Il-proċess ikun twil. Kważi tkun tista' titlaq. Ma jista' jkollu jkun għax żrajtu anke s-sistema tagħkom. Le efimni jina kemm xi ħaġa li ddejjaqni meta nagħmel xi ħaġa park huma rehearsal. Appuntu, aħna li tikri wara ġurnata xogħol. Fis-seba ta' flaxja trid tmur. Kif għadt inti ġieli. Le jiena nara isa grafi ġifieri jkun hemm l-entużjażmu ta' meta nkitbet u sakemm qed nibnuha u dan. Mbagħad għandek il-perjodu sakemm titgħallimha, kif tallimta imma naħseb it's time to move on. Forsi għalina easy għax naqbdu sketch oħra u qed naħdmu fuq għal ma jkollniex ċans nirrealizzawha. U isna dik il-ġimma nkunu għadna naqra xejki kważi sakemm ħanibdew fuq ċertu affarijiet anka iktar milli xejki. Iġi ġurnata ngħidu issa ma nitqgħux ħammur nistudjaw taf kif? U niġu nkunu Ma veru tkun studjaw. Meta ngħid l-istudja mhux ħanqabad l-iskript bidi, imma mmur id-dar u naħseb fuq ġirid nagħmel qed tifhem jiena dik hija. Aħna ħafna drabi nitgħalmu f'daqqa ġifieri again bis-snin tajjeb ma ġibix mill-lum għal damma normalment naddu darbtejt li nkunu ġana fuq għal-sketch ġifieri. Aħna konna nagħmlu ta' xarabak biex ittik idea. Peppi, minna użel mowlu tajjeb, dan għaf li ħajbqa jibdil l-skript sal-axħar sekonda jkista jkun, sewa. Allora l-proċess kienu kunek, jiena naddi għal Sander. Sakemm naddi għal Sander, naqrawa u l-axħaj, jaqraħa Sander jittin il-lines tiegħi wkoll. Koħa naqla, sakemm naslu wkoll. Jiena ġifieri minn ħażabbar. Naslu minn ħażabbar sa ħal-ormi. Nitalmuha, jagħmlulna l-makeup, ħarġu nagħmluha. Ġifieri dik kienet. U kienu jkunu tajbin ħafna. Sal-verità normalment il-proċess ikun Sander jiktibha. Naqrawa bil-qiegħed ħanajdulu aħna u nirranġaw dak li qed nirranġaw dak it-tip ikun għadu bil-laptop u nirranġaw l-iskript. Kif qomna bil-wieqfa qed nagħmluha darba nagħmlu tnejn neħħu l-iskript. Ġifieri isu meta ngħidu li daħal kind of daħal u mbagħad nibdew nagħmluha kif iridu aħna nibnuha. Fil-fatt ġieli ħallu biċċa barra. Ġidiri, mela ħanajdlek, ġidiri konna bżon nerġaw namlu sketch, wara sena, eżempju, sena u nofs. U meta nerġaw nadduha, jew bħalis eżempju, kena l-breaks f'da show. Tipo, kena ġliser, eżempju, maħdimniex, kena ġimma tħejn neqsin.
Mbagħad meta issa ġani deħlin fil-teatru jkollok bżonn teġa' tgħaddih biex tara x'hemm mhux m'hemmx. U l-induna tara ma doppja u biċċa sija ħallejja barra di eżempju. Imma li għamilli u għaxu kelb. U Nissa li jistudja. U Ninsa jiena. ngħidlu. Allora jtejni għandek tinderent il-ħanżira. Allora jena li t-niprofa naqla mill-files l-ewwel darba l-għajnija. Għaxan tikonu dirreħsajnija minn għajra, li drajna. Ngħidlu le, ngħidlu, dit il-kes kien għandek tinderent, ngħidlu le. Issa mela tagħmlu show, tużaw il-karattri kollha, jew tajdu wara ħana nagħmlu dawn Li kien il-ħamsa. għannies nużawhom kollha dejjem. Imma ma tistax. Għax per eżempju li ma nara ħafna jien fuq il-medja soċjali, it-tfal, il-laburist u Ġoxu nazzjonalist. xo, veri na ma namlu ħaġa. Fix-show Fix-show imma klasib. kellhom sketch tajba ħafna nid-darba fix-show. Badanċ jaqbżu shows, ġoxu xo, nax jisek dejjem Taf naħseb kważi qatt ma qabżu show. Ma qabżu show, naħseb. Dak popolari. Imma ġoxu xon huma dejja li biex eżempju tispiċċa l-ewwel qatt, qed tifhem vera tajbin. U ma daqxejn, aħna politika fil-verità ma nantx ikollna, allura huwa l-unika mod kif isna ndaħlu daqxejn ta' politika wkoll. Skont xi kollu għaddej. Bħalissa għaddej. Le bħalissa għaddej. Le dejjem għaddej kieku. Le ma ġili kun hemm żminijiet li tajt tit iddaħħalhom naqra. Mela, mhux hekk. Isma' qed noqorbu biex nagħlqu. Istrina. Mela, l-ħin għadda. Kemm taf, George. Il-ħalib fiex noħduh. Dak issa wara. Għaxu batu kurret infawwaqkom. Mela, minna ħata direzzjoni tgħidu li kemm taddu l-kamra l-oħra biex tħarsu tar-reklam. Ija. Tal-għamiltu reklam fuq il-port. Tajtu dak Il-port. U ma biex reklami. Jiena daf U jistidilhom u jfotti. Jiena naf nixtieq nifakkar George biex nagħlqu biha xi ħaġa tiegħek. Darba ġiena ngħidu raw il-pento tiegħek. U għalaqt il-pento kellek kreb jisu lobster Mela, tal-qalzi ta' taħt. fuq id-dowda. Ma doffi kien. U tipo għalek, x'kienet l-aħħar lajn? Tipo titu tara fejn u għaladin, jew naf kien, għalek fejn u naħseb għamilna san, kiem, ġimat. Ma Ġimat. Dak għamilna periodu, tkelli dak, kelli baqra. kienu differenti dejjem. Li xintolli il-xismu, xinkont nolli d-dublet għamil U kelli Father Christmas l-ewwel darba. Isma' grazzi ħafna. Thank you lilek. Thank you. Kolkom bżonn Anki il-bib inti. tagħna miftuħ. Issa nistidnu fuq is-saqqa li George. Waħħallu t-nejt li taħjar għalih. X'taħx twaħħal. Eżempju, issa nistidnu n-nies. Ta' aħna għanna reklam għaddej, minna ma għanna reklami, għaxin kellam u kolla għalla s-nek Għaxi għandek t-nejn. Fejn nkun Li saqqu montajja antik. bal-fred. Xini? Jien nkun saqqu antik u dak saqqu ġdid. Dik rajta tal-molol. Eżatt, issa qed nagħmlu verżjoni fej is-saqqiet għamlu ma' xuxin, nofsu fiera. antik, nofsu. U nistidnu n-nies, issa ħanqedu lilek fil-nofs u tiġi. Niġi. Fis-sodda ma' danu san. Tajja, poġbitni. Mela, aħna għanna kompetizzjoni marbuta mal-buskuttin. Jibatunna WhatsApp fuq 9812766. U jorukom il-biskutti. Kemm isemmunna karattru ta'kom. Tajjeb, ħafifa. Grazzi. Grazzi li. U awguri għal aktar successi. Grazzi. Għalli ġonna bżon ħafna iktar daħk. Naqbel. Il-tensjoni tantija kbira li għanna bżon ħafna daħk. U issa li għandkom anka statarjali. Trupax s-semmi, għaxħaju Biex jaċċarġeri ta' t-tilet wiegħed. Iwat naqra, kif s-ġib Santukom, il-paga. santukom, ġux reklami fuq kalamita u jħamuru l-emmejja. Ġifri ħana rawkom ħafna aktar. Grazzi mill-qal. Grazzi li l-ek. Mela, ħana nintaqaw il-ġimgħa d-dieħla. Dal-podcast ġimmi ġublilkom minn SMS Mondial, Easy Gas, MRCD, Lourdes Opticians, Faner Malta, Index, Home Plus, Rotunda Cafe, Sakla, Centro Moda, Mercanti Restaurant, Noel Auto Dealer, Varta, Royalty Bedding, Sherry's Estates, Jewel Box, Skin Deep Beauty Clinic, Silvia Bazar, Dallas Furniture, Lighting and Interiors, Aladino Carpet Center, La Molizana, Benna, Logica Office Furniture, Telbu Della Restaurant, Responsible Gaming Foundation, Beati Pauli Restaurant,